L-Għodwa tajba, illum is-Sibt 4 ta' April. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa li ser titmexxa mill-Arċisqof Charles Jude Cicluna. Kif qed jagħmlu l-isfijiet f'kull Quddiesa, ejjew ninaqdu magħhom biex noffru it-talb tagħna llum għal dawk li mietu fl-aħħar jiem. Nitolbu wkoll biex il-mulej jagħti l-faraġġ tiegħu lill-qraba tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Int li minħabba fina sirt ubidjenti sal-mewt, mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti issalva lil bniedem f'kull żmien. Imma issa hija tferraħ lil poplu tiegħek kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwal il-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li int għażilt għalik. U żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-twelid ġdid bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Araw, se nieħu lill-ulied Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru, niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom. U nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqawx iżjed żewġ tiġnus, ma jibqawx iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitnitzux l-aktar ballat foloz u l-ħwejjeġ moqżiża tagħhom u bebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni, jien insaffihom u ma jkunu għalija l-poplu tiegħi u jien inkun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom. U jagħmlu fl-art li jien kontajt lill-qaddej tiegħi Ġakobb. L-art li fiha għamru missirijiethom, jagħmru fiha huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' slim, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettaqhom u nkattarhom u nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jien inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena mulej li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Għal Ġeremija kap 31 inwieġbu, isimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandru għal bot fil-Gżejjer, ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ra jaħares il-merħla tiegħu flimkien. Mulej ħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Mulej ħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu.
Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-mrella tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbit bisfin, jifirħu żgħażagħ u xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Il-mulej ħarisna kif ħares raj il-merħla tiegħu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li għamel Ġesu emmnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqqgħu is-Sinedriju u qalu: x'sejrin nagħmlu? Għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu r-Rumani u jeqirdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn. Anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu. U mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu imxerdin. Minn dakinhar il-quddiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu m'għaddix aktar bid-der f'nofs il-lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qagħad hemmhekk mad-dixxipli tiegħu. Kien wasal l-għid tal-lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel l-għid għar-riti tal-purifikazzjoni. Huma fitxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu? Tgħid jitlaq għall-festa? Il-kelma tal-mulej. Nitnatfu minnu. Il-qari tal-profezija llum mill-profeta Eżekjel titkellem ukoll dwar l-għaqda fil-poplu li kien ilu ħafna mifrut. Jiena tinsalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena nsaffihom. Huma jkunu għalija l-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Din hija l-ewwel rikonċiljazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna ma' Alla. Jiena tinsalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Imma l-effett qawwi ta' din ir-rikonċiljazzjoni ma' Alla hija wkoll ir-rikonċiljazzjoni ta' bejnietna. Nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż. Ma jibqgħux iżjed żewġ tiġnus. Ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. L-għażla ta' din il-profezija ta' Eżekjel nifhmuha fid-dawl
ta' profezija oħra li ħabbar Kajfa li fis-sena li miet u xox ta' Ġesu kien il-qassis il-kbir. Intom ma tafu xejn. Anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Il-kalkolu ta' Kajfa jidher kalkolu politiku. Nikkundannaw bniedem innoċenti li qed jagħmel ħafna sinjali imma hekk insalvaw it-tempju u l-ġens tagħna. L-Evanġelista San Ġwan jieħu l-kliem ta' Kajfa bħala profezija iżjed profonda. U jgħid hekk fil-kumment tiegħu, Kajfa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena nserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġens tiegħu u mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerdin. Hawnhekk isseħħ ukoll il-profezija ta' Eżekiel. Il-mewt ta' Ġesu tirrikonċiljana ma' Alla imma tirrikonċiljana wkoll bejnietna. Il-mistoqsija li l-koll nagħmlu llum lejliet il-ġimgħa mqazza għax il-lejla nibdew il-ġimgħa mqazza b'ħatt il-palm hija d-domanda li għamlu il-lut ta' żmien Ġesu. Intom x'taħsbu? Tgħid jitla għall-festa? Ir-risposta noħduha aħna u nilqgħuh dieħel Ġerusalemm propju f'ħatt il-palm. Imma huwa wkoll il-ħatt tal-Passjoni tal-Mulej. Meta l-Knisja tħabbrilna il-Passjoni tal-Mulej u b'hekk tibda il-ġimgħa l-iżjed importanti tas-sena għalina l-insara. Fit-talba tal-Knisja llum tlabna għal dawk li se jirċievu l-Magħmudija dis-sena se jkollna nistennew ftit, imma wkoll għalina li rċivejna l-Magħmudija. Għaliex din il-ġimgħa mqazza tippreparana biex f'Sibti Lgħid inġeddu il-wedid tal-Magħmudija, nerġgħu niċħdu id-dlam u nilqgħu id-dawl li hu Kristu Ġesu. Ejjew inresqu t-talb tagħna quddiem il-Mulej bl-interċessjoni ta' Sittna Marija saħħa tal-morda. Għad-dinja li għaddejja minn żmien tant diffiċli minħabba l-pandemija tal-COVID-19, nitolbu għall-Quddiesja tiegħu il-Papa, għall-mexxejja tal-ġnus, għall-insara kollha, għal kull wieħed waħda minnha b'mod speċjali niftakru fil-morda tagħna u f'dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Nafdaw ukoll quddiem it-tron ta' ħlina t'Alla lil ħutna kollha li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Ejjew ninġabru f'mument ta' talb fis-silenzju. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna
u tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-monbit jingħata sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni meżuniti u dnub tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti iġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Magħmudija aħna u nistqarru ismek. Ilqa l-offerti u t-talb tal-qaddija tiegħek li tamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta. Aħna mberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. Kull kelma li biha l-bnedmin isalvaw, lit li inti tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll, meta aħna dbedna minnek, int reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna u niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħa f'idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal kalċi, waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħli d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem.
id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk, ilqana l-kol ma' ibnek, u b'din it-tqarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. Ħajżomna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma l-istoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u ħajn ta' slim. Kif ġbarna hawn madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija u Malla, mal-Arus tagħha San Giuseppe u mal-Qaddissin kollha, hekk iġbor il-bledmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull il-sien, biex jissieħbu fl-imkien, faqda sħiħa bejnietom, madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem, f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu. Li għat li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missier, u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem Qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ngħidu flimkien it-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. B'hekk naslu fit-tmiem din il-Quddiesa, infakkarkom li għada fid-9:09 ta' filgħodu inwasslulkom iċ-ċelebrazzjoni ta' ħatt il-palm bid-berik tal-frijaj taż-żebbuġ u l-qari tal-passjoni tal-mulej. Il-lejla ntant fis-6:09 ta' filgħaxija nistedinkom issegwu ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju mis-Santwarju ta' Pinu f'Għawdex. Matul din il-ġimgħa mqazza li ser nibdew flimkien għada, ejjew nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Grazzi tal-attenzjoni u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.